Il-Partit Nazzjonalista lest jappoġġja n-nomina ta' persuna ta' integrità sħiħa li m'għandha ebda sehem fl-iskandlu tal-Panama. Waqt intervista fuq il-programm Mhux għax importani fuq Radio 101, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil semma l-Ombudsman Anthony Mifsud jew l-Awditur Ġenerali Charles De Guara bħala nies li jaqdu funzjoni ta' integrità u t-tip ta' nies li għandna ninnominaw għall-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Huma nies li diġà jaqdu funzjoni importanti ħafna u allura huma nies ta' kwalità għolja illi faċilment tista' issib l-appoġġ ta' kulħadd warahom u żgur li għandi f'moħħi. U nista' ngħidlek dawn iż-żewġ ismijiet illi huma ovvji għandhom ikunu ovvji għal kulħadd. Dawk huma t-tip ta' nies illi għandek tibgħat. Mistoqsim il-preżentatur Norman Vella l-kamp tal-Partit Nazzjonalista qal li sa issa ma kienx hemm kuntatt mill-Prim Ministru dwar il-proposta li għamel Partit Nazzjonalista fis-sigħat li għaddew. Simon Busuttil appella sabiex Joseph Muscat ma jwebbisx rasu u jibqa' dej bin-nomina ta' Leo Brincat wara il-vot massiġġ kontrih fil-Parlament Ewropew. U qal li fil-Kunsill tal-Ministri f'livell ta' gvernijiet kappell ma jmejjilx ieħor u għaldaqstant in-nomina ta' Leo Brincat aktar xtaddi mill-Kunsill tal-Ministri. Madankollu dan se joħloq konflitt bejn il-Kunsill u l-Parlament Ewropew, speċjalment fid-dawl tal-fatt li f'Jannar li ġej Malta se tassumi l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea li jfisser li jkun hemm Ministru Malti f'kull laqgħa tal-Parlament Ewropew. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-vot kontra Leo Brincat kien wieħed massiġġ u ma kienx tal-MPs nazzjonalisti waħedhom, lanqas tal-Partit Popolari Ewropew waħdu, iżda kien tal-partiti kollha rappreżentati fil-Parlament Ewropew, inkluż il-Partit Soċjalista li tiegħu il-Partit Laburista u membru. Dwar l-aħħar żviluppi fl-iskandlu tal-viżas mediċi, Simon Busuttil qal li hu m'għandux fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar u kompla dan tpoġġa bħala aġent kummissarju bi prova biex jaraw kif jaġixxi wara li rriżenja l-Kummissarju Michael Kassar fl-eqqel tal-iskandlu tal-Panama. Mhux tali l-Kummissarju Cutajar m'għamel xejn fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi tali issa m'għamel xejn lanqas l-iskandlu tal-viżas mediċi fejn minn dak li ġie ppubblikat fil-gazzetti hemm biżżejjed provi biex il-Pulizija tipproċedi kontra Neville Gafà. Żgur f'dan ix-xhur ma għamel xejn fuq Konrad Mizzi u Keith Schembri għax konna nkunu nafu. Mhux tal-li m'għamel xejn fuq dik, tal-li m'għamel xejn fuq dawn l-allegazzjonijiet tal-viżas mediċi lanqas. Għaliex ma jistax ikun il-pulizija tajt li ma sabitx provi meta l-provi ġew stampati fil-gazzetti b'mod partikolari fl-Independent on Sunday. Mistoqsi dwar il-festi tal-indipendenza u tema ta' din is-sena nirnexxu il-kol flimkien, Simon Busuttil qal li dan hu messaġġ ta' tama hekk kif fil-pajjiż hawn kriżi ta' tmexxija morali fis-sens ta' nuqqas ta' prinċipju. U ħeġġeġ biex kulħadd jattendi l-festi tal-indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista li jibdew minn għada fuq il-Fosos tal-Furjana. Il-festi u l-qofol tagħhom it-tlieta fil-għaxija bil-mass meeting li se jkun indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil.